Is-Soċjalisti fil-Gvern rebħu l-akbar numru ta' siġġijiet fl-elezzjoni ġenerali tal-ħadd fi Spanja għalkemm huma naqsu mill-maġġoranza. Intant il-partiti tal-lemin, b'mod partikolari l-estremisti tal-partit Vox, żiedu żew l-appoġġ popolari u bil-Vox isir it-tielet l-akbar partit fi Spanja. Minkejja r-rebħa r-riżultat mhux jitqies bħala daqstant pożittiv għall-aġent Prim Ministru kap Soċjalista Pedro Sánchez. Meta r-riżultati ma ħallew l-ebda maġġoranza ċara fost il-partiti tax-xelluk bl-appoġġ jonqos ukoll għall-Partit Podemos li hu magħruf bħala l-alleat naturali tas-Soċjalisti. Intant il-Partit Popolari Konservattiv spiċċa t-tieni fl-elezzjoni wara li kupra ħafna mis-siġġijiet li kien tilef fl-elezzjoni ġenerali ta' April. Jekk Spanja għandha toħroġ mill-istaġnar politiku, Pedro Sánchez jista' jkollu jfittex l-appoġġ tal-Partit Popolari inkella l-pajjiż kapaċi jiffaċċja tielet elezzjoni ġenerali fi żmien sena. L-elezzjoni ġenerali tal-ħadd kienet ir-raba' waħda fi Spanja f'4 snin, dan wara li r-riżultat ta' elezzjoni ta' April irriżulta fi staġnar fit-tul u bil-partiti jfallu milli jiffurmaw koalizzjoni sad-deadline ta' Settembru. L-aħħar elezzjoni kapaċi tiftaħ għal aktar komplikazzjonijiet fi Spanja bl-ispinta fil-popolarità għal Vox li aktar milli irdoppja s-siġġijiet li kellu li tfisser li dan il-Partit Radikali se jsiba aktar faċli biex jifassal u jiżviluppa l-aġenda politika tal-lemin. Sitwazzjoni bħal din x'aktarx li tellef it-tentattivi ta' Pedro Sánchez għal soluzzjoni konċiljatorja mas separatisti ta' Katalonja, dan meta waħda mill-akbar kwistjonijiet fil-vot tal-ħadd kienet tinvolvi t-tensjoni tbaqbaq bejn il-Gvern Spanjol u l-Katalonja, reġjun semi-awtonomu li t-tentattiv fallut tiegħu għall-indipendenza fl-2017 kien wassal għall-akbar kriżi politika fil-pajjiż għal dawn l-aħħar 40 sena. Intant Pedro Sánchez wara li daħlu r-riżultati tal-elezzjoni sostna li l-prijorità tiegħu hi għal gvern stabbli u sistema ta' politika tibbenefika lil maġġoranza tal-Ispanjoli. Madankollu Pablo Iglesias, il-kap tal-Podemos, wissa li l-aħħar elezzjoni servit biex issaħħaħ lill-estremisti tal-lemin. Fl-istess ħin, Iglesias indika li jinsab lest biex mill-aktar fis jibda t-taħdidiet mal-Partit Soċjalista bil-ħsieb li jaslu għal koalizzjoni.